Xebħ kważi perfett, l-irxox ta' Bormla storiku xogħol Spanjol ta' nofs is-seklu 18 nfittex minn kull min għandu għal qalbu il-ġrajja ta' salvazzjoni. Is identiku wkoll Clayton Meli, kollezzjonista l-vari tal-ġimgħa mqazza, żied l-irxox. Dan huwa xogħol l-iskultur rinomat Malti Renzo Gauci, xtara l-vara mingħand min ikkummissjona daqs 20 sena ilu. Kien tlesta fl-2009 u huwa kollu tista' tgħid anka bl-iskrafi kjar ta' l-induratura ta' Renzo Gauci. Maħdum fil-kartapesta u indurat bid-deb u l-fidda Clayton Melist Arma TVM News li qatt ma basar li se jsib din il-vara tal-ekwale kif ħadimha Renzo Gauci. Ħafna xogħol bħala l-irxox ta' Bormla, jinsek la tkun dilettant tal-ġimgħa l-kbira ta' Malta, jinsek l-irxox ta' Bormla jiġbdek fl-aħħar mill-aħħar l-irxox huwa l-gobor tar-reliġjon tagħna. U t-tini ħaġa Renzo kien artist kbir li tlifnieh iżgħir u għalija li għandek biċċat arti ta' Renzo, arti kbir u li trid titgawda mill-poplu Malti kollu. Il-wirja Sanctum Sanctorum fil-most għandha 5 settijiet ta' artisti Maltin. Clayton Meli qal li t-talent Malti jeħtieġlu jkun apprezzat aktar. Tibda mill-antik tal-lino l-fardel, tal-mibki l-lino l-fardel, sal-lum il-life size ġifieri. Għanna mill-nija biex nuru li l-artisti Maltin, il-talent Malti sabiħu li tiġi apprezzat iktar minn kemm huwa ġilli jgħidu l xogħol ta' barra, tixxi xogħol minn Spanja u l-Italja xogħol sabiħ ħafna jiġifieri. Ma għandna x-xogħol Malti sabiħu napprezzaw ħafna lilu. Il-wirja Sanctum Sanctorum fil-Mosta tibqa' miftuħa sa Sibti Lajt.